L-awtoritajiet tas-saħħa f'pajjiżna ħadu d-deċiżjoni li t-tilqim addizzjonali tal-vaċċin għal COVID-19 magħrufa bħala l-booster tinfetaħ għall popolazzjoni kollha. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern f'konferenza tal-aħbarijiet hekk kif aċċenna s-sitwazzjoni tal-COVID-19 kemm fuq livell globali u anke nazzjonali. Huwa spjega li bħalissa madwar id-dinja u anke fl-Ewropa il-każijiet relatati mal-COVID-19 qed jerġgħu jiżdiedu. Madankollu, għalkemm f'Malta fl-aħħar jiem kien hawn żieda minima ta' każijiet, id-Deputat Prim Ministru saħaq li s-sitwazzjoni baqgħet stabbli mingħajr il-bżonn li jiżdiedu l-miżuri restrittivi. Hawnhekk id-Deputat Prim Ministru aċċenna għar-rata b'saħħitha ta' tilqim li għandu pajjiżna hekk kif 94% ta' dawk eliġibbli għat-tilqima tal-vaċċin kontra l-COVID-19 fil-fatt ħadu tilqima. Madankollu għatenna li l-immunità tal-ewwel dożi tal-vaċċin issa ma tibqax b'saħħitha daqs qabel u għalhekk il-programm tat-tilqim bid-doż addizzjonali se jiġi aċċellerat. Ħadna deċiżjoni illi l-ewwel nies naċċelleraw il-programm ta' tilqim kif kien ippjanat u kif kien imħabbar fil-ġimgħat li ġejjin biex bekk il-healthcare workers, il-carers, l-ispiżjana u t-teachers u l-istaff tal-iskejjer ħajibdew jieħdu t-tilqima tal-booster minn nhar it-tnejn illi ġej. Mis-6 ta' Deċembru se jibdew ukoll jitlaqmu dawk ta' 60 sena jew aktar bid-doża addizzjonali filwaqt li mit-tielet ġimgħa ta' Deċembru se jiftħu reġistrazzjonijiet għal dawk li għandhom 45 sena jew aktar. Mis-sena d-dieħla mbagħad id-doża addizzjonali se tkun qed tiġi offruta b'mod gradwali lill-poplu kollu. 75% tal-anzjani f'pajjiżna huma mlaqmin bid-doża addizzjonali tal-vaċċin għal COVID-19. Intant id-Deputat Prim Ministru tenna wkoll il-programm ta' tilqim kontra l-influenza wkoll miexi b'mod b'saħħtu. Programm sejjer tajjeb ħafna, sa issa diġà ħadu t-tilqima tal-influenza madwar 35,000 fruħ. Għada u pitada, is-Sibt u l-Ħadd, il-ċentri tas-saħħa Traħa Ġdid, Florjana u Mosta mit-8 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija jkunu miftuħin biex jagħtu tilqim lit-tfal ta' bejn 6 xhur u 11 sena.